Merba għal-raba episodju tal-podcast ta' John, grazzi immensament tal-appoġġ li qegħdin tulu, tal-messaġġi estensivi li qegħdin tibatuli għand l-inbox mifquqa. From time to time qed nipprova li nilħaq il kulħadd, genuinament ġiskemm itumna aħin u se nitkellmu żgur. Jekk għad kommentomx subscribers kemm inħeġġitkom tafsu waħda is-subscribe button x'imkien hawn taħt. Mill-analitika tal-YouTube qed jidher li il-maġġoranza assoluta ta' nies li qegħdin jarawhom dan il-podcast fil-fatt mumiex subscribers. Dejjem jekk intom tixtiequ li tibqgħu aġġornati ma' dak li qed nagħmlu li tkunu subscribers setgħinna l-kull. Aktar minn hekk dawk il-likes, il-kummenti jgħinuna biex l-algoritm tal-YouTube jaqbad dan il-videos u jxerridhom fejn jaħseb li l-aktar se jmorru tajjeb għal daqstant jekk taħsbu li qed nagħmlu xi ħaġa sura, xi ħaġa siwja, dawk il-likes li intom tkunu qed tikkontribwixxu lejn il-videos tagħna se jkomplu jgħinuna biex inkomplu speċi nwessaw l-impatt tagħna. Mela, dwar il-mistiden tal-lum mu se ngħid wis seħal il-podcast biex tiżvelalkom bejwet ieħor minnu, insomma mhux bejwet ieħor għax tħallna pjuttost fil-font ma dan il-mistiden. Kull me se ngħidu li dan il-proxmu huwa rebbieħ tal-Franks Man of the Year 2020. Infakkarkom in-nominati kienu il-Marshall, Matthew Bartolo, Father Aaron u Rafael Samut. Infakkarkom jekk beħsibkom tixru li xkun kilkom li ovvjament jien nirrakkomandah mill-franks.com.mt. Kemm tużaw il-promo code JMFranks intom u tagħmlu checkout u minn hemmhekk speċi tieħdu skont. Il-kod u applikabbli mhux fuq il-kilkomen biss, iżda fuq l-ispirti u x-xorb kollha. Tinsewx ukoll 9986-6425 jekk tixtiequ lill-lendru ta' Derek jaslilkom fuq l-adba tal-bib blaham ta' kwalità fi żmien 48 siegħa. Inselli għal sħabi tal-qed isikura l-insurance brokers li hemm nafda tantu hekk li bħalissa dejjem bil-proċ biex jgħinun speċi nirranġa ftit affarijiet ħalli kolli iktar serħan tal-moħħ. Grazzi kbira l-Ecabs li waslu kemm li l-mistieden il-kru kollha fuq il-post tal-podcast biex nkun nistgħu nxandru. Ecabs l-aktar li jaslu wara jaslu ħdejk fl-inqas ħin u huma wkoll l-irħas fis-suq. Nirrakkomandhom ħafna. Il-Valletta Glass li jagħmlu kwalità ta' bċejjeċ artistiċi ta' kull xhur ta' ħwejjeġ kummerċjali domestiċi kif ukoll bċejjeċ infasslin għal preferenza tagħkom, hawnhekk aħna li natawna dan il-faqa ta' vażun kif isejjaħlu l-bone. Ħajru wkoll lil Rapid Screening Malta ta' Rapid Swab Test li jiġu jagħmlulna qabel kull xandira u bekk iżommuna protetti u niżguraw li m'aħniex ta' teddida la' xurxin u l-bqija tas-soċjetà. Insomma, għall-introduzzjoni naħseb lesti, ngħaddu mal-ewwel għar-rapa il-raba episodju tal-podcast ta' John flimkien mar-rebbieħ tal-Franks Man of the Year 2020. Bili dafa unnajdu kamma l-bazz min wahda neħibu t-nejn Mune f-mux dbax għat-rednu Nistaqsu kifu x-fatta u fejn Mela, tlaqna. Father Aaron, proset, il-rebbieħ tal-Franks Man of the Year Award, ħanaddi l-ek wahda, kem ninsel wahda u taħt, un-nerġanet l-ek. Ranġa. Dan huwa, dak li wedna l-rebbieħ, li huwa għant, li huwa bazzikament Whiskey King George ta' Johnny Walker, dan sar biex jikkommemora, hudu, fidejk. Dan sar biex jikkommemora bazzikament il- il-Royal Warrant li natat lil Johnny Walker fin 1934. Bażikament il-Royal Warrant hija li tassegura jew kind of tispjega li il-Royal House tal-Ingliżi. Tuża minn dal-whisky. Eżatt. U għaluli wkoll biex ngħidlek li t-toma tiegħu tirrefletti t-toma tal-whisky ta' 1930s. Wow. E grazzi lil Franks ukoll ta' din l-opportunità. Wa rigal sabiħ immens u naħseb jiena dan ukoll mifakkarni li dak li nagħmel grazzi għal dawk ta' madwari. Ġifieri grazzi lil mami, l-oħti,
il-komunitat tiegħi tal-birgu. Aw il-komunitat ħobbok, eh? Il-komunitat jiġifieri li kelli social media influence li kelli li għandek int. Mamma mia. Kieku ħajja spettakolari qed ngħix. Le, I mean vera, I mean Keith, Matt, x'namlu? Inċaqal uħnaqa, ġal uħnaqa. Keith, Matt, Rafellu ma' nies verament cool, imma apparentament mumiex fadereiron cool, ġifiri. Il-kumment kienu ġenwinament vera sbieħ. Għalfej tħobbok daqshekk il-komunità, għenetlu naqra fija. Meta ltqajna l-ewwel intervista speċi tajtni kumment ġeneriku, anke l-intervista kienet naqa' nejjika. Imma din id-darba, tista' tidħol naqra aktar fil-fond? Naħseb li jiena bniedem li żimel ta' trott. Dejjem għaddej. Kultantu kam jgħad li meta ħan iġdu l-ek naqarrid nililek. Għax marri li mandek xkwit. Imma naħseb di, kulli t-tijom dak li t-istimulom. U di naħseb di sens ta' familja. Ġviri, aħna anka kif patrin għallu xaħġa ta' rom ġejjin, xandek bżon fader, ġviri. U kolem sens ta' rispett minnaħa tagħhom u japprezzaw dak kollu li namlu magħhom. U koll jien għandi dan ukoll dan il-man of the year ukoll. U għaw rottu koll li jenu koll rettur ta' kolleċ li jemmek għandek familja oħra kbira. U id-dumnikani u ma' il-patriet li teħiġ maħom, jow ma' anka n-nis tal-parroċċa jgħidulhom? N-nis jħossu jgħidu li huma dumnikani, taf li jemmek għandek San Lorenzo, San Domingo, ġifina dik il-ġiex partiti. Għan erna ramijak, jena fuq il-knisja ftit li xejna, ġifiri jena diħel f'din il-konverzazzjoni anka. Biex nitallem fuq anka naqal istorja tal-Knisja, l-ġerarkija tal-Knisja kif taħdem, kif il-Knisja l-lum il-ġurnata tħares leja nifisa bħala qawwa fis-soċjetà jew bħala parti mis-soċjetà x'inhu l-irwol tal-Knisja. Ġifieri, ħa nistaqsi ħafna affarijiet li qabli għalik tajli da xejn ma jaf. Imma persos li anke hemm xi segwaġġimenti għaj li ftit li xejja fuq dwaru speċna. Nixtieq insir jiena bħala John Mallia nixtieq insir naf il-Knisja naqri ktar mill-qrib permezz tiegħek. Mela, minn fejn nibdew? Nibdew, mela, in-nies kontattaj li hemmhekk. In-nies hemmhekk. Hemm id-Dumnikani. Hemm id-Dumnikani ma'tem il-parroċċa ta' San Lawrenz. U inti għandek nies dawk li jgħidulhom li huma Dumnikani isruhom bħala Dumnikani. Jaraw il-perjol bħala li hu r-raj tagħhom. Sewa. Pastoralment tgħin ħafna ġifieri għax inti anke familjari li jsidnuk id-dar. Fil-fatt waħda li anke li ħdent magħha li aħna l-kunvent mhux bilbib magħluq għalina maqtuin mis-soċjetà qegħdin hemmhekk ngħixu aħna biss. Imma lej li hemmhekk ukoll ikun post fejn aħna nintaqgħu man-nies. Fil-kunvent. Fil-kunvent stess hija, fil-kunvent speċjalment dak li ngħidulu l-kjostru, ġifieri l-ġinien tal-kunvent. Hemmhekk jiena ikolli nies li jiġu jieħdu kekra kafe, jew nieħdu kultant ġifli xkun birra f'xi festigna akbar u tidħol f'dal-konverzazzjoni man-nies. U ġo dal-kjostru, xi kwalità ta' konverzazzjoni ikollok inti jew xi nies li huma parti minn dal-kunvent. Għandhom l-irwol biex ta' social worker jew terapista. Biex intom tagħmlu wkoll. Le laqas xejn, pereżempju waħda li nagħmlu fuq li ħdemna fuqha, pereżempju li kun nhar ta' ġimgħa fil-għaxija qabel ma konna waqfna bil-pandemija li għamilna kors informali again fuq il-katekiżmu tal-Knisja, ġifieri fuq dak li nemmnu. Biex inti l-kunvent tagħna jkun ħaj u aħna d-Dumnikani il-ħajja tagħna apostolika, ġifieri maħniex magħluqin klawsura għalina. U dawn l-attivitajiet u jiġri kollok, pereżempju, nies titkellmu fuq issues li għaddejjin, pereżempju, fuq il-politika, fuq il-affarijiet soċjali, ġifieri mhux biss fuq il-fidi. Dan huwa naħseb il-punt ta' tluq ta' din il-konverzazzjoni li xtaqt ikolli miegħek. Jiena palma tennejtlek bniedem għatiju. Le, agnostiku, għax tkun arroganti biex tkun għatiju, let's face it, għamin biex tajt, zgur m'hemm xejn, tkun naqgħu ċek tost. Imma għena għidu li ħanejx ħajti ma nemminx fil-parti ezoterika tal-Knis, li wara l-mewt hemm ħaj oħra, ecc. Jiena xorta kulturalment Kristjan, u mhux għax tammet biss. Anki għax, per eżempju, l-ġbija ta' Kristu għalija fisser ħafna, ġifri dal-bniedem li jerfa salibu u kultant anka salib ħaddieħor,
naħseb hemm ħafna x'titgħallem minnha u anka pereżempju ċertu stejjer anka fil-Ġenesi għalija l-istorja ta' Kain u Abel hija storja importanti ħafna li tixhed anka kemm il-bniedem kienet jiżviluppa kuxjenza fuq xiġifieri li tissagrifika l-preżent għall-ġejjieni. Jiġri naħseb li hemm ħafna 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 valur fl-istorja Kristjana. Issa, meta nitfgħu daw iż-żewġ affarijiet fil-borma tal-konversazzjoni tagħna. Jiena bħala bniedem għatejju u inti bħala bniedem ta' evidentament twemmin saħtu. Kif nistgħu nikkolabaraw? Hemm x'imkien fej nistgħu niltaqgħu biex ovvjament nikkoeżistu, ma iktar milli nikkoeżistu, hemm fejn naħdmu flimkien għall-ġejjieni soċjali aħjar? John, jien nibda minn din. Jiena jbeżżani mhux bniedem bħalek li qed tagħmel tfittxija. Jiena jbeżżani dak il-bniedem li jaħseb li issa sar jaf il-Kristu, jitlob minn filgħodu sa filgħaxija, iġali jimpon il-fidi tiegħu fuq ħadd ieħor, jien dak ibeżżani. Dak ibeżżani u għandna minnhom. Għandna minnhom. Xi beżżak fih? Għax inti il-fidi tagħna qed immissu misteru. Qed immissu ma' misteru. Jekk il-bniedem ma jistaqsix, ma jidħolux dubju, allura x'mixja qed jagħmel? X'mixja qed jagħmel? Allura qed niġu indottrinati u aħna niġu mazza f'dan it-tagħlim? Jekk inti ħadd emmenda ħadd ħassalva, ħadd mur il-ġenna, jekk le, għal min jaf se jser minnek. Jiġri jiena ma niddejjaq xejn li niddjaloga ma' nies għati agnostiċi, eċetera, eċetera, jew li anka ma li għan sara, u għand jitlu wkoll f'ċertu kultant, ċertu dubji jistaqsu ċertu mistoqsijiet. U għakenna għaddisin gbar li saqsew Santu Wistin. Waħed minnhom li beda jfittex il-verità. U t-fittxija tal-verità hija parti wkoll mill-għejxin tal-fidi tagħna għar nkunu kunu babbi. Arru nibqgħu għax meta kellna 6 snin, 7 snin, għallu nisma' nifdik id-daqs xejta, osti hemm Ġesu bambin ta' u mbagħad nagħmlu l-praċett u għalla ma' minna. U mhux ovvja jekk ħafna nies ma jipprattikawx jekk aħna bqajna bit-tagħlim u bil-katekiżmu li ħadna biex għamilna s-sagramenti. Jekk aħna ma nafux fiex nemmnu. Jekk tmur, issa morru l-ġimgħa d-dieħla, kulħadd jiġu quddiem is-sabarklu jitlob. U jekk nistaqsihom f'dak it-tabernaklu hemm x'hemm? Jidulek Ġesu. Imma semmek nisnaslu ta'. Jien dejjem insaqdien fl-omelijiet tiegħi, minnu Ġesu għalik? Ara ma tiġix tgħid lill-bambin fil-maxtura ta' jew il-bambin li msallab. Għax nistoqsija ħosna importanti hawn nista'. Minu Ġesu għalik? Ġesu għalija. Ġesu għalija triq il-verità u l-ħajja. Ġesu għalija dak li sar bniedem, it-tieni persuna ta' Trinità li sar bniedem bħalna, għaddam il-mewt li ġab il-bniedem stess bil-waqt Adam u Eva, tisemmej tiktib tal-Ġenesi. U hemmhekk, ovvjament, finfetħet it-triq għad-dnub għal-mewt, ecc. Biex mmur lura għal-centrifuge għal-magna ta' dil-konverzazzjoni. Jekk John però mhux konvint, mela, ħanibda speċna nsib biċċa kif ħan artikola. Mela, one insib ftit problema fil-narrativa li alla ħallaq kollox u kien kollox perfett. Umbagħad intebaħ li l-bniedem għamel kien kellu proklivita għall-erq u minn dik il-proklivita għall-erq kellna l-ewwel dnub li kien spiex ta' li ma jismawx mill-istruzzjonijiet ta' Alla u jiklu mill-siġra tal-erf. Li hija storja fantastika, speċi hija storja vera sabiħa. U tagħmel ħafna sens. Jiġifieri jiena għalija li
anzi ħalli dik il-parti għal aktar tard. Jekk Alla huwa omnipotenti, il-fatt li ħalaq kreatura li saret l-iktar kreatura dominanti fl-ekosistema kollha sabiħa li ħalaq. Ma kienx perfetta, dik x'tixhet għalik fuq Alla? Tikkontempla dik il-ħaġa? Alla ħallina fil-libertà. Kull bniedem maħluq fuq xbijat Alla, netilqu minn hemm. F'kull bniedem hemm dik il-firma, hemm dak it-timbru ta' Alla. U aħna l-fej il-knisa x'inhu xogħla? Knisa xogħla dilili tgħinni niskopri min ħalaqni, min tani din il-ħajja, min tani din id-dinja ta' madwari. U naħseb hija naħseb il-kitbit bibliċi u anke il-kitbit reliġjużi li preċedu il-kitbit bibliċi u ma xhieda ta' li dil-mistoqsija anke qed tkun għatew tistaqsi. Tal-inqas tistaqsi għalfejn qiegħed hawn. Kif spiċċajt neżisti, naqblu. Ovvjament, bħala kattoliċi intom għandkom risposti ta'kom għalija di, u twemmin ta'kom u għalli isma wara dan kollu qiegħed Alla. Però wkoll, ma nistax ninnegaw li hemm ukoll affarijiet li huma korrok ħafna fuq anke fuq in-natura. Fuq in-natura wkoll, m'għandx nippreġa li niltaqa' ma' Great White Shark nkun qed nagħmla dira pereżempju. Però naħseb fil-bniedem aktar u aktar hemm il-fakulta għall-krudelta. Issa jiena min-naħa letterarja tal-Bibja dik it-taqtija kważi li teżisti f'xi galassja, xi dimensjoni li ma nafux fejn qiegħda bejn il-tajjeb u l-ħażin, il-Alla u d-demonju, dik inħoss li hija taqtija li tkompli tidwi minn din id-dimensjoni dritt għal-ġo ruħi biex nitkellmu hekk, għal-ġo fija stess, jiġri inħoss li hemm dan il-kumbattiment fija bejn ġon li huwa kapaċi jagħmel affarijiet tajbin, jempatizza, jħobb, jitfa' lil-ħadd ieħor qablu. Jaħdem breqqa li jien li l-sħabu, pero mbagħad hemm leħen ieħor x'imkien li jgħid li ma jekk titgħażel naqa' fuq għadik dik ħadd ma ħajkun jafta. Jekk tisraq għadik dik ħadd ma ħajduna ta' billi ma ħallax il-vett hemmhekk u hija. Biex hemm dak il-leħen ukoll. U hemm il-ħin kontinwament dik it-taqtija. U naħseb il-Bibja. Dik il-Bibja u naħseb ħafna mill-ħwejjeġ reliġjużi jiddiskrivuha b'mod eleganti ħafna. Però li jien m'iniex les li ngħid li jiena purament xbiegħat Alla. Għax inħoss li fija hemm part li mhijiex daqshekk benevolenti. Sewa, issa jekk aħna ħanaċċettaw li Alla huwa qawwa purament tal-benevolenza, mela jien hemm problema, fis-sens hemm disparità bej għax fija mill-ħażen ukoll. Ħanibdew minn hemm. Jien hekk li taqbiż li nkisser kull maw, għax għażilt li taqbiż li nkisser kull maw. Ma dik l-għażla li tagħmel il-parti mhux daqshekk benevolenti ta' Father Aaron, x'inhi għajdilna x'inhi hekk, kursi ħalli nimmaġinawk. Meta Father Aaron taqbiżli. Żulli min-nofs. Iva, hija jien mbagħad meta taqbeq. Ara, jien paċenzjuż immens paċenzjuż. Iġifieri u nżomm ħafna ġofija. Imma mbagħad meta taqbeż tkun qabżet jiġifieri u żulli, jiġifieri ħallini waħdi, ħallini waħdi. Xi episodju meta qabżet lek, ma mhux neċessarjament iddispjaċik, imma xi naqa' hekk forsi anke. Jispjaċini dejjem. Dejjem jiddispjaċik. Ija jiddispjaċini dejjem, speċjalment jekk tkun qabżet qudiem in-nies. Għax nibda ngħid, ara xi skandlu tajthom jiena u dan xi ħasbu li jien.
Fimti ġifiri, lewe tibda tola ftit il-vuċi, mbat tibda tola, tibda tola, mbat kultant nkun xillaqa, per eżempju, nisbicċa nsabbat fuq il-mejda, ma bat nikkalma. Ġifiri, ovvjament ikollok ħafna stress ta' wkoll ġej. U xie storja, għandek xie storja li jena jekk meta l-ftila laħqet l-isplosiv u tar kollox. Mela, f'Jannar konna qegħdin nagħmlu nippreparaw għall-ftuħ taċ-ċentenarju ta' San Domingo, insomma, u kien hemm waħda qiegħda tagħmel fjuri u kont qed ngħinha, insomma qed koġġen qed jagħmlu l-rehearsal tal-kunċert bil-banda fuq l-artal, nies minn ġej jistaqsik minn hawn u kien hemm l-Oasis Lesti biex nużawha mal-fjuri u ġiet persuna qabdet daw l-Oasis u żagħtha xi ħaġa oħra. In the meantime, bukket fjuri li kien żiex bukket fjuri li kienu lesti kesruhom waqgħuhom daw li sistaqti. Oh, bad l-Oasis li kien fadal lejtam, għandhom jitlaqt il-fuq għadhom xogħol flash iktar. Ġifieri. Ole, wej saħ l-lesti. Reazzjoni x'kienet? X'ini? Reazzjoni x'kienet. Xejn waqgħu skiet, skiet kbir. Ma b'twari dispjaċini tajna, ma sa drawni, ġifri meta jkun hemm daw l-pressjoni jekk. Għax inti mhux kulħadd, xi meta tkun f'awtorità, kulħadd isu rid ifiċċek, ifiċċek, u min jibgħatlek jekk pereżempju jiena waħda milli tiffrustrani ħafna l-mobile pereżempju. Jiena pereżempju li bħalissa qiegħed hawn miegħek nagħmel diskursata l-għena tiegħi li m'għandix il-mobile hawn. Għax naf li ma nagħtix. Ma tagħti diskursata l-għena tiegħi. Le, l-għena tiegħi diskursata, l-għena tiegħi li ma tiġix. Li m'għandix il-mobile hawn qed jidħol qed jagħmel jidħol bejnietna, fim ġifieri, għax il-mobile jagħmel intrusion kbira fil-ħajja tagħna, jiena l-għena tiegħi qed nagħmel diskursata miegħek. U m'għandix l-intrusion tal-mobile. Ġifieri, għax il-mobile jagħmel intrusion kbira, llum messenger jobgħod WhatsApp għax għandi bżonn hekk fadi għax. Vera. L-lum ma jgħina fil-komunikazzjoni ma' n-nies u ta' imma kultant jifrustrani ħafna l-mobile. Ma jħallinix dik bil-libertà, ma jħallinix dik il-libertà. Ma' msama, ma' bat il-vokazzjoni tagħna u x-xogħol tagħna jitlob minna liva, li kultant iva, tagħti dak l-spazju lin-nies. Imma ċveri jena, iva, bniedem normali, billi li bes dil-libsa, dil-libsa xini. Et fakkarni li jena konsagrat lill-Alla, li jena bniedem talla, li jen Dominikan, li jena xoli huwa il-karizma Dominikana, li nejx il-ħajja, din il-ħajja, u bl-irwoli kolla li għandi. Pero wara din il-libsa, persuna, bniedem, li ta' bizlu, li jista' jizbalja. Biex imorru l-ura, niprofaw nreġġaw l-ura, forsi. Qabli mhux naslu għall-konklużjoni ta'. Imma dejjem nistudjaw il-potenzjal kollu ta' fejn tista' tmur. Jiena kważi nsiba simpatika li inti taqbiż lek, sew, siba simpatika. Anke għax jien il-mara li il-mara tiegħi taqbżilha, nar ta' tiben il-mara tiegħi, dak it-tip li fuq qasir, tisplodi u tlet-minut u għara, għettan daqni u d-bus, jisumma ġara xej, jiena nkun għadni maħru, ma' so. U nsiba ħelwa ħafna l-ħarġ, nsiba għandi affezzjoni kbira u għal-mara. Pero mbagħad hemm min li il-parti mal-vaġa tiegħu, mal-izzjuża, jippratika f'affarijiet li huma ħafna iktar ħodor minn sempliċiment taqleb l-Oasis. Affarijiet ovvjament innaf qtil, ġenoċidju, stupru. Daw l-affarijiet li huma għalija huma jekk hemm personifikazzjoni tax-xitan huma dawn l-uħut li lesti li jipperpetwa affarijiet bħal ġenoċidju, stupru ta' tfal, l-affarijiet. Ġiet qed tgħid fik minuta. Ġiet qed tgħid li x-xitan iġalni nagħmel dawn l-affarijiet. Le, jiena qed ngħid li bniedem ma jistax ikun esklusivament ġbija talla jekk hemm affarijiet li fih. Għax kun għadu ma skoprijiex imma. Jasal. Imma ma ħan saqsik mistoqsi oħra x'forsi hawnhekk naħseb artikolajtili u jien mhux qed noħodha. Għax jiena naslu. Mela. Inti qed tgħid li fil-bniedem jeżistu kemm iġbija tal-ol iġbija tax-xitan u l-bniedem irid jagħżel jekk
u ix ħajsegwi sejħa satanika, so to speak, jew is-sejħa. Mhix qed ngħidek. Bosti mela għadni ma fim xejn. Mela, ġejna. Il-bniedem inklinat iva lejl ħażin. Inklinat. Ma kif jista' jkun inklinat lejl ħażin u jkun xbija tal. Iġri l-bniedem mhuwiex purament xbija talla. Huwa xbija talla plus din il-problema li kultant jagħmel affarijiet ħżiena ħafna. Kull persuna hija iben jew bint Alla. Issa jiena nista' ngħid li m'inhiex tommi jiena mhux tommi ta' missieri. Ħanġa nsimplifikawha ħafna. L-aqwa mod. Jien mhux tommi ta' missieri, tal-kemm hekk li għandi kuljum iżara, għax missieri kuljum iżara, eċetera, eċetera. Issa jiena nħobbol il-missieri. Imma mhux bil-fors dejjem update dak qal li missieri. Ma nista' ninnega li jien m'inhiex ta' missieri meta m'updatewx? Le. U l-istess. Issa l-bniedem iva, ġo fiħ, għandu din inklinazzjon. U tant kemm kien jaf li Alla tant kemm jaf li aħna iva fraġli u dimidnub. Li kellu jsir bħalna. U jagħtina mappa li twassalna għas-saltna tiegħu. Dik ngħidu l-ġenna. Tista' tgħin id-definizzjoni għax naħseb hawnhekk qed neħel mela. Issa id-definizzjoni ta' ġbija tal-Alla x'inhi? Li jien tiegħu. Mhux li tixbħu perfettament. Kristu għalinna kunu perfetti bħalmu perfett missirkom fis-sema. Hija mixja. Meta nagħmlu għadin il-mixja. Hemm ukoll xi kwalità ta' mhux premju, beneficju li noħduh mhux biss fis-sema, imma noħduh anke f'din id-dinja. Mela. Ħana għandik li ngħidu laq il-grazzja ta' Alla. Issa jiena din il-grazzja ta' Alla nitlifa. Il-grazzja ta' Alla meta jien għandek qisu żewġ sockets tad-dawl, il-mejl u l-female u jinqabbadhom. U hemmhekk jiena connected ma' Alla. Però meta jiena niddeċiedi li mmur kontra l-kmandamenti, jiena hemmhekk I disconnect. U għalhekk għandi bżonn. Il-kodiċi moral tal-Kattoliċiżmu, sorry, qed insaqsik biex nifhem. Is-sinsla tiegħu huwa l-10 kmandamenti. Huma dak huma. Huma s-sisien. Ġejjalija, tieni minuta, ġejjalija dik. Skużani. Ġieri, meta aħni jiena għażilt li ninfaqa' nidaj pereżempju. Qed nikser il-kmandament u I disconnect. Qed tisma' wejs. Din qed jgħid. U ħadd! Inti jekk ngħidlek, immaġina u dawk il-kmandamenti huma tiegħek. Tieħu pjaċir kieku ħadd jiksirhomlok, għax ħadd ma jrid li joqtlu, ħadd ma jrid li jisirqu, ħadd ma jrid joħodlu l-mara tiegħu. Ħadd ma jrid. Naqblu hemm? Naqblu. Għalkemm hemm xi nies swingers li naf li huma partikolarment. Ma nafx kif irnexxielok jiena anke nkun qiegħed restorant u ninter ta' xi waiter iħares li darb tgħid lejha l-mara niġi għandna d-duħħan. Però hawn min ukomdu b'ċertu swing. Insomma, ngħidu n-norma dik. Ejja ngħidu il-maġġoranza. Ejja ngħidu ħanħu il-kmandament la toqtolx. Għaw xi ħadd li jrid li xi ħadd joqtlu. Le, bl-eċċezzjoni ta' min jixtieq jipprattika l-eutanazja, per eżempju. Li hemmhekk naħseb ħanetlu lek. Le, ma bad nitkellmu wara, għax ħafna punti importanti naħseb li speċjalment ta' semmi għas-segwaċi ta' dal-podcast nibdew nindirizzaw waħda waħda. Tkellimna fuq il-kodiċi morali li jipprovdu lna il-kmandamenti. Mek naqblu, bħalmat fil-bidu, anka fuq l-idea ta' Kristu bħala ideal li jena nsegwi biex nejx ħajja ħjar, emmek naqblu, u għansi, naħseb nkunu ċwieċ, jekk anka jekk intija l-ikbarati, ma tarafx kemm kella impatt pozittiv l-istorja ta' Ġesu Kristu bħala ideal xi ħadd li da fil-parti minn narrativa tiegħu
في Sermon of the Mount اللي ما نفش عدو لازت بالمالتي قللنا خوب للايرك بحالك النفسك متى تكونتراستا مالالات per esempio tal viking yo Zeus da ken na e ma sta shi ala patata ta mara shi i jenen wara ma u ken ahdar ken e patti u musta le ken e patti di vere ken alla malicius sa e sa ena diena mil lotteca atea tia yo agnostica tia na ra hafna le lallat il kulturi jitfawom biex ta' fil-qudċata biex nħarsu lejhom bħala ideal u nippruvaw kemm jista' jkun inqarbu lilna nfusna lejhom. So ovvjament jekk fil-qudċata għandek il-Żewġ u fuq il-qudċata għandek il-Kristu li naħseb anke l-fatt li it-tnejn li huma nassoċjaw magħhom Żewġ għandu muntanja u Alla miet fuq l-għolja ta' Golgota, ġifieri li t-tnejn nħarsu l fuq lejhom. U kol tixet dan li aħna namlu fi s-subkonxi taħna l-inħarsu li jismu biex naslu safejum. Naħseb tamel differenza f'kif nitrattaw il-xurġin, naħseb tamel differenza li per minħabba li Kristu u t-talim tijaw kienu parti enormi minn narrativa kulturali prevalenti tal-punent li l-lum il-ġurnata edin li nitrattaw il-xurxin laqwa li għadkonna nitrattaw il-xurxin fl-istoria, li naħseb Kristu emmek en. Rridu namlu distinzjoni bejn Kristu fl-istoria tal-umanità par historical person u Kristu pala salvatur. Għax iva, issib nis għatej, eccetera, eccetera, insomma, li jaraw iva l-persuna ta' Kristu pala li kien filosofu kbir, li kien profeta kbir, kien bniedem li ħabb in-nies, eċetera, eċetera. Sanka l-Musulmani, ma sanka nisob bħala profeta. Ma jiema naqsux hekk. Jien għalija huwa s-salvatur tiegħi. Huwa Alla. Laqas qatt ma naċċetta li jiena mela l-bniedem jgħix din il-ħajja. Ara kemm ninvestu enerġija, ninvestu l-inħobbu l-ta' madwarna, eċetera, eċetera. Li aħna nispiċċaw, naqatrab, ġo ċimiterju, erba' piedi l-isfel mill-wiċċ ta' din id-dinja. Alla ħares. Ma jistax ikun li. Allora jiena daqshekk, allura jekk insa l-Knisja, insa l-istituzzjonijiet, eċetera, l-istituzzjonaliżmu tal-Knisja, eċetera, eċetera, jiena naħseb hemm tkun il-problema. Daw li huma għatej agnostiċi hemm il-problema. Mhux għax ma jridux jemnu li hemm xi ħadd kbir wara dan kollu anke li Ġesu Kristu li Alla sar nidem bħalna eċetera eċetera. Jekk jiena ngħix din il-ħajja kollha u mbagħad nispiċċa daqsxejn irmiet hekk il-ħajja tiegħi spiċċa hekk. Aħna l-fidi tagħna tħollu torbot kollox. Fuq il-qawmin ta' ġessu mill-imwiet. Kieku ġessu ma' qamx mill-imwiet, kien ikun frivolu. Kien ikun l-ikbar klawn li qatt eżista fl-istorja tal-umanità. Ma naħsibx, ma naqbilx miegħek hemm. Kieku ma qamx mill-mewt, kieku ma qamx mill-mewt, iva kien ikun l-ikbar buffu li qatt rat l-umanità. Għax dan jekk biddel l-ilma fl-imbit, għajjem in-nies mill-mewt, tagħna l-beatitudnijiet li semmejt inti. Salva il-mara midinba mill-li ħaġruha. Mbagħad dan kollu jispiċċa bil-limit fuq is-salib u daqshekk u spiċċa ġo qabar. Imma huwa l-qofol l-ikbar miraklu, l-ikbar misteru tal-fidi tagħna li dan qam mill-mewt. Fej ma naqblux ingħawent hija li jien naħseb kważi il-Kristu narah validu. Anka jekk ma qamx mill-mewt. Jiġri jiena nara li Kristu huwa validu mhux għan-narrattiva personali ta' John Mallija li meta ħajmut ħajkun hemm xi ħajja oħra, iżda nara validu għall-istorja tal-bniedem
across centuries and centuries and centuries. Iġifieri, meta nisimgħu stejjer bħal innaf ta' Samaritan tajjeb, pereżempju. Hemmhekk qed nitkellmu hemmhekk il-fenomenu ta' li dak iż-żmien kien ġdid li inti anka minnuladu tiegħek min il-kultura tiegħek ġali tek tipperċepixxi li huwa kontrik ħatara kif ħatejnu. It's a beautiful story that we should all internalize u nipruvaw ngħixuha. Il-fatt li ta' il-maħfra li wera dak li qed ngħidu huwa Ibn Alla lill-prostituta, lill-kriminali. Biex dawn huma affarijiet importanti u sbieħ u naħseb li huma affarijiet li fil-verità kemm jiena u kemm inti verament inħaddu u vera nixtiequ naraw iktar fis-soċjetà. U jiena naħseb li l-istorja ta' Ġesu Kristu anka lilen mill-parti tal-qawmien mill-mewt lilna tal-limna biex daw il-valuri inħadnuhom. Issa inti l-ewwel għad xi ħaġa li naqbel sa ċertu punt miegħek min irid li titfilu l-switch tal-ħajja. Jien żgur li le sewa. U f'dik il-biża, f'dak it-terrur li dak kollu li jien qed nibni, li mħabba kollha li għandi għall-mara, għat-tfal tiegħi, għall-affarijiet li nagħmel, għall-familja li nos, f'ħabta u sabta x'għad jitfili l-iswiċċ u qisu m'eżista xejn. Dak kollu lili għarrafni jien minn jien ma jibqax, tiskatta t-tama li jisma' imma kif jintefa l-switch jixal ieħor. U l-aktar li kontemplajta dil-possibilità kien hemm perjodu insomma kelli tfajla li kellha missiera. Ċidetament kien mastru daxxa wkoll bħal Giuseppe. Kont rib ħafna tiegħu kien raġel sew ħafna, ma konx rib imma kien raġel sew kont ġifieri kont inħobbu ħafna. U meta talaqna u niftakarni qed hemm fil-Knisja, speċta once miegħu kont niġġieled ħafna mal-idea li isma, bro, l-ammutu daqshekk ta' imma x'immiet bdejt ngħid le forsi għandu raġun il-wiek, forsi nerġa' niltaqa' miegħu. Imma ma nafx fiċ-ċert li ħan il-laqa miegħu, tifhem m'għandix dik il-konvinzjoni, m'għandix evidenza, issa jiena il-mulej Alla ħalaqni li l-ġon malija ħalqu allura iktar suspettus minn Fader Aaron. Takka, jekk inti għandek raġun u jiena le, jiena kastigat, jiena fejt ħallini li dil-ħaġa li jien m'għandix il-fakulta li ngħid isma' tinkwitax, immut u imman baħt imħajjanzi jizbaħ minna jisna su xi festin fej ħankunu mal-anġli. Għad dimmi realtà tal-mewt? Jiena? Bħala bniedem uman meta mit-missiri għall-argument mela kien xokk. Xiġi da jiena musta nkellmu iktar, musta naraħ iktar, ma sax inċempillu, ma nistax niftaħ qalbi miegħu. Ġifri dan missi, kieku m'għandix il-fidi jiena, niqafem. Tiqafem fl-li da spiċċa. Li da parmetin, li da spiċċa, issa sek, full stop. Imma ħafna mill-ideat ta' missierek, ħafna mill-preġi ta' missierek, ma jiexux ukoll fik anka DNA ta' missierek. Anka oħti, missieri għatandu kilwa tija u ħajja foħti għax ta' kilwa. Issa. Imma jiena naf li missieri nittama għax jien nitlob għalih. U anka jiena nofri s-sagrifiċu tal-qoddis għalih. Li jew jgħat jew ħajasal f'din is-saltna ta' Alla.
min fid-dinja ma jixxennaqx li kollu ħajja fej ma jridx ikollu ma jkollu stress, ma jkollux dbatija, ma jkollux sofferenzi, ma jkollux inkwiet. Għaw xi ħadd jien iva nixxennaq għal dik il-ħajja ma biex nasal hemm hija rid nimxi fuq il-kelma ta' Kristu. Niex il-fidi tiegħi biex jien nasal għal dik il-ħajja fejn m'hemmx mewt iktar. Fin kelli hemm dik ix-xenqa. Dik għalik awtomatikament tiġed li hemm xi ħaġa biex dik ix-xenqa xi ħaġa oħra tilqaħħa. Jiġri jien pereżempju għandi x-xenqa jew kelli x-xenqa meta kont żgħir nkun wrestler. So sfortunatament. Xoqol. Evidentament. Wrestler qatt ma sirt. U bħal daw ix-xewqiet kelli bosta żgħu ħajti jispiex. Allura jiena l-komputazzjoni li nagħmel xewqa mhux equals li dik ix-xewqa bil-fors hemm xi ħaġa fid-dinja li se takkomoda. U jiena ix-xewqa m'iniex baħna fis-sens ix-xewqa li ngħix għal dejjem ximkien ma sħabi kollha mat-tifel, mat-tifla għandna mbusu nilab miegħu kull jum u ma nqox ninkwita fuq il-lawn li se jifqani by the way. Ma nqox ninkwita fuq għax dak għadu maħalla sul dak għandu ntieħu dak għandu dak sara l-pajjiż u ma nqox ninkwita xi. U noqgħod hemmhekk ma' tfal. Ovvja li nixtieqha min ma jixtieqx dik il-ħaġa. Perswasni anka Hitler jixtieqha dik il-ħaġa. Imma li hija il-ġenna mhijiex konsegwenza awtomatika tax-xewqa li għandi fija. Ċa repetija di, sorry. L-aħħar biċċa? Dik ix-xewqa li jien għandi li ngħix il-ħajja ta' dejjem b'mod seren. Fil-barka tal-la jek teżisti, please, yes, more, tkolla rida. Ma jfissirx li automatikament li dik il-ħaġa żgur edem, ġast fissir li jiena vera, vera, vera nixtieqha, u nixtieqha. Però ma jfissirx automatikament li teżisti. Jekk ma teżistix? Aħna, għalmda minn l-ewwel wieħed, mela qed ngħix gimmick. Jien mela jien qed nagħmel reċta kull quddisa li nqaddis. Ma naqbilx. Qed nagħmel role play? Ma naqbilx strange. Allora x'inhu l-iskop tiegħi? Jien, x'inhu l-iskop tiegħi? Li jiena kelli xogħol u f'pożizzjoni tajba, kelli l-karozza, kollox, jien kollox kelli. Allora jiena, għalfejn aċċettajt is-sejħa tal-la biex inħalli kollox ta' biex ikolli l-vot tal-faqar, alright, tal-ubbidjenza u tal-kastita. Allora jiena, mhux jien biss, dak ferħ monti kbar ta' nies fid-dinja llum liva. Minkeja kollox minkeja l-ġen li qegħdin ngħixu fih. Xorta tanna nżażaħ, iva li jiċċettaw is-sejħa tagħhom jħallu kollox warajhom. Jien laqas il-wirt tommew ta' missier ma nista' jkolli, għax jien irrunnunzjajt kollox. Jien ingħatajt għall-Knisja u għall-Ordni Dominikan. Imma ngħatajt biex nagħmel karriera. Karriera qas għandi paga jien. Ħan nipprova nsib naqra it-triq tan-nofs bejnietna. Mela. Nibdew b'naqra forsi b'definizzjoni. Alla jiena u int nifmu sew jekk ngħid li nifmu balla bħala l-appoġġew ta' tjubija. L-ogħla forma ta' tjubija possibbli. Ovvja. Hemmhekk naqblu. So. Naqblu. Huwa mħabba. Huwa l-imħabba. Alla huwa l-imħabba. Imħabba. Li għalija l-imħabba
perfett huwa hija l-appoġġew ta' dak kollu li hu tajjeb. So għal inti jirna xilek tħobb lil min jobodok. So ma nafekx, sewa. Però nħoss. Jien ħajkolli naqtalek naqgħod il-kliwi qed jipproċessaw il-kafe u lil ma li xrobna. Did-darba hu, mhux jien. Did-darba mhux jien, did-darba mhux jien. Ma nipproċess ta' forti iktar. Mhux qed ħallini nikkonċentra. Mela, mur kompli u għamel fattik. Jien ħan il-ħak nfella grok ieħor, inti ma tistax, għax illum qed nirreġistraw lill-ħaġa fjum id-doluri. Unkomplu iktar tard, proba naslu x'imkien. L-iskola dejjem kont inħossni hu ta' barra mill-ilma, tifhem? Ħalli tajna wkoll istess. Kont inħossni mitluf ħafna. U b'konsegwenza peress kont inħossni mitluf, kont nispiċċa noħloq modes of being għalija. Ma kontx ġifieri, ma kontx imwarrab tajwek, anzi pjuttost kont popolari. Imma kienet stramba, naf li pereżempju kont entertainer ħafna tajjeb l-iskola, jien għamilt ħabta mbagħad iktar qudiem kont nirrepja, ma l-iskola kont qed niktab ir-reps u qed nagħmilhomlhom fil-break pereżempju, jew fuq il- meta konna mmorru xi ġita fuq il-private, xej fuq fis-sitta wara. Un kon namel kunċert, ġifiri kon namel 45 sija, ġun jirrepja u buddy, report, make a big noise, blam! Ed rolling, mela. Mela, fejkonna. Għax inti saqsejtni, allura jiena, xet namel bħajti jekk dan it-wemmin li jiena nħaddan mhuwiex minnu. Kif qiegħed tissuspetta int, John, kif qed jissuspetta John. Ma, ħan ipprovaw naqbduha biċċa din il-mistoqsija. Mela, mlawel bilna li Alla huwa l-imħabba, li għalija huwa l-ogħla forma ta' tjubija. Issa jien naħseb li jkun hemm uħud li jew minix ċerta zat kif, ma jew kolom proklivita ikbar għat jubija jkunu vera, jkunu għadċana li jaraw iktar tjubija fid-dinja. Jew in-narrativa kulturali tagħhom jew dak li raw fil-familja tagħhom, pereżempju wassalhom biex ikunu jixtiequ jkunu aġent tal-imħabba, aġent tat-tjubija. Issa, għalfej John għandu l-istanz li għandu fuq da, naħseb irrid immur lura naqra għat-trobbija tiegħi. Partikolarment għall-ommi. Ommi għandha difetti kemm trid, mara meraviljuża, għandha difetti kemm trid. Però bla dubju, jekk ikolli nitfa fil-miżin, jekk ommi hija xi iktar tajba milli ħażina, it-tjubija t'ommi hija ideal li jien xi darba nixtieq nasal għalih. Biex intik ftit ħarira kuntest. Ommi ta' xi 40 sena, insomma, ommi kellha bżożija diffiċli immens. It-tfulija u żożija kienu diffiċli immens t'ommi. Eventwalment, meta flimkien ma' missieri saret naqra ta' suċċess fin-negozju, ma kienux għandna gażanda, ma kienu marru tajjeb. Waħda mill-ewwel affarijiet li għamlet ommi kienet li bdiet tadotta l-itfal. Sewa, tadotta, fostering, u tejn, ġifieri għad ommi kontrarju ta' dak kollu li l-kultura ta' madwara tal-limna ma kellix dan is-sens ta' proprjetà personali tiegħi. Vera ftit kella minn dan is-sens. Kellna dar pjuttost imdaqsa, u f'din id-dar, ġifieri perswas li jkun hemm nies qed jarawda, għadu jien għamilt xi sentejn għod hemm, jien għamilt sena, jien għamilt ġifieri jiena oħti kellha ħabiba, kellha naqra ta' tensjoni id-dar, ġiet toqgħod magħna ta' 18 u telqet ta' xi 36. U apparti minn hekk, u dik qasija fostered uffiċjali, ġifieri uffiċjalment naħseb fosterjajna.
xierba erba titfall, un baċitni uħra adottati. Għalija, dak huwa sinjal ta' bniedem li jixtieq qed jubija fid-dinja. Issa ommi qatt ma ħadnet itwemmin nisrani, ġifieri dejjem. Kienet tgħid li lej m'għandix bżonn imur il-Knisja m'għandix bżonn nemmen f'ħajja wara l-mewt. M'għandix bżonn raj, l-idea tar-raj. Jiena nħoss fija li jiena għandi dell-opportunità ġifieri u biżmien ma bqajniex il-familja ma baqgħux fin-negozju. Flus ma baqgħux daqshekk aċċessibbli. Però ommi baqgħet l-istess, ġifieri tagħti sa ma tweġġa hi, sa ma tweġġa. U lili ovvjament għalmetni ħafna di fuq il-ħajja ġifieri jien qatt ma kelli t-shirt tiegħi jew sodda tiegħi, qatt ma kelli minn dawn l-affarijiet. Issa jiena nara kongruenza, similarità bejnek li inti aġent qatt jubija anke l-affarijiet li qalu fuqek in-nies, anke l-affarijiet li ħad il-taqa ma' Father Aaron, illa kemmu raġel sew, kemm jgħin. Ġifieri, nara ħafna similarità bej dak li hija ommi u dak li huwa inti. U jekk balla itnej nifmu l-imħabba, l-imħabba assoluta, li l-ewwel jiena għaddejt għall-imħabba, sewwa. Mela intu ommi it-nej qegħdin tfittxu kif se taqduha dik l-imħabba. Imma mhux it-nejn qed immanifestawha, tiddrammatiċizzawha bl-istess mod. Meta ngħid tiddrammatiċizzawha, ġifieri mhux it-nejn qed tesprimuha fid-dinja bl-istess mod. Però minkejja li forsi l-ma nħaddan xi twemmin tiegħek f'ommi, fik u f'nies bħalkom. Alla ħares id-dinja ma jkollix. Għax kieku l-infern, l-infern li nibżaw minnu, l-infern li nibżaw ħajkun il-kastik ta' wara il-mewt, nejxuħ. Għaw ħafna evidenza fl-istorja fejn nisew lill-alla, lill-imħabba u s-soċjetà tiddeġenera għall-infern. U naħseb li nies bħalek u bħal-ommi u bħal nies oħrajn li għandhom il-kwalità ta' vokazzjoni, x'imkien ġo fihom, se jista' jkun li għandek raġuni inta minn m'iniex qed neskludi, m'iniex qed neskludi xejn. Iħossu subkonxjament li jekk huma mhux se jaġixxu fil-pożittiv, mela kollox ħajmur ma nistax nispiċċa dik il-sentenza. John, jien ma nemmix it-tajjeb unħobb għax għandi xi lista u nittikja jara di għamilta tajba mela di għandi dal-points għal wara l-ħajja wara l-mewt. Di għaddella li iktar. Fert ma jimxux hekk. Jien nħobb. Għax naf li dak hu tajjeb. Għax jien liberu kif għatlek. Nagħmel it-tajjeb imma wkoll għax jien għandi l-fidi tiegħi. Li tejni naraf li dak it-tajjeb iktar nipperfezzjonah. Issa, jien min jien biex niġġudika l-ommok jew il-ħadd ieħor. Dak jara ħalla, mhux jien. Ġirajthom daw il-hemm dokumentarju kien hemm wieħed fl-80s Life After Life. Ġirajtu da? Le, għatman. Hemm Life After Life u riċentament, bon, kien hemm wieħed fuq il-Netflix. It's a docu-series ta' nies li jkunu mietu. Wej, zinti minna li jarajtu, għax uħtaħt li. Assumiet li. Tafa li metnajt, Netflix documentary about the afterlife. Fej jkun hemm uħut li per esempio wahda li rajt, wieħed rajt fil-fat. Tkun mietet għal xi 20 minuta taħt il-baħar. Ġifieri meta ġabruha kienet mejta, għamlet 20 minuta ġo mhux baħar, sorry, ġo xmara. U mbagħad ġabruha u wara xi nofsi insomma di reġgħet qamet mill-mewt.
Surviving Death, Surviving Death, dago. U tajt, ġiri, i perswaza li xaħġem zgur, ġiviri li ħasset ta' trasporta, ta' ximkien. Għafna jirrakonta għad, ġiviri. U daħlet fija f'dettalli, ġiviri, plas li i tabiba. Ġiviri, ovvjament, tobba għandhom tendenza jkunu iktar pragmatiċi, iktar tekniċi, iktar inqasemottivi minn u minnek, taf kif. U di tajt li wan bdiet ħares li x-xena tal-mewt tagħha mingħajr b'ambivalenza. U li ħassita li qiegħda kullum kienu jimkien fl-istess ħin. Tix l-affariet li aħna ma nistgħux nikkonċepuhom daw l-affarijiet. Għalhekk huwa misteru bil-forsi. Bil-forsi tħalli bib. Diġà qed naraw minn dan ir-rakont li qed tgħid inti. Ġifieri ma nafx ma rajtu ġifieri ma. Nissuġġerilek u nissuġġerih is-segwaċi wkoll. Ħafna minn dawk li jgħidulek jgħidulek li jkunu mietu għal ftit sekondi, ġifier ftit ħin u mbagħad jerġgħu jirrakkontaw dan li raw xi tani li fidu. U inti meta tismagħha. Again, we're dealing with a mystery. Dan, hemm misteru. Jekk il-mewt hija xi kwalità ta' membrana li rridu ngħaddu minnha biex imbagħad nimbesqu fuq in-naħa l-oħra biex immorru l-ġenn u l-ġenn hemm dan il-party etern li qed tiddiskrivi li kulħadd jixtieq li jattendi. Għalfej il-funeral kattoliku huwa daqshekk. Il-kelma Ingliża hija austere. It's very severa, l-atmosfera hija tqila. Fil-waqt li darba minnhom insertajt kont mistieden funeral ta' ħabib tiegħi Ingliż, Rambil. Reper minn Portsmouth. Kemm nitmissieru u morna funeral tal Church of England, dik li hemm il-belt qudiem il-taflimi qudiem il-Church of England. U l-funeral tiegħu kien ċelebrazzjoni, jiġ ma kienx għoxi dwejja ċali ħallina u hemm issa dik id-dalma dik is-sħaba li kollha jisna ġejna miblu għajn minna, anzi kienet ċali għex, din kienet il-ħajja ta' ċali, ma kienx jismu ċali. U kien iħobb ir-rock and roll, u smajna naqam ir-rock and roll li kien jisma, u mbagħad telgħu t-tfal tiegħu għalhom naqra l-istorja ta' meta kienu żgħar u kien joqgħod joddosom fil-baħar u mbagħad joħodhom għall-ġilat u daw il-vaganzi li kienu jagħmlu l-biċċa. U kienet ċelebrazzjoni tal-ħajja tiegħu bi preparazzjoni għal ċelebrazzjoni l-ferm ikbar li aħna ma nistgħux nifmu minn kienet imexxih hekk kienet jispjega għall-affari biex ta' vera u hekk illumet niċċelebraw il-ħajja stansejt jismu kien raġel jisew. Imma din iċ-ċelebrazzjoni guys, mi xej ta' ħdej ċelebrazzjoni li hemm li qed tiddiskrivi inti. Għalfejn nagħżlu bħala kultura li tkun daqshekk deprementi il-ritwal tal-funeral. Interessanti, John, li tissemmi l-kultura. Il-funerali fil-kulturi varjaw. Però l-knisja fil-liturġija tagħha, il-funeral again, qed taraħ fid-dawl mill-lenti tar-riżurrezzjoni ta' Kristu. Il-knisja qed tfakkarna li dal-bniedem li miet dan mhux it-tmim tiegħu. Għal fej għandha tagħmilha din il-ħaġa daqshekk mod daqshekk. Issa però aħna mbagħad minn banda l-oħra x'aħna nużaw affarijiet. Li pereżempju kek jien tuża l-kulur l-iswed jew l-kulur viola kif normalment nużaw. Għax aħna hemm dispjaċir. Aħna nibku internament jew esternament meta jmut xi ħadd. Hemm is-sens ta' dieqa. Jiġri aħna. Imma għal fej għandu jkun hemm sens ta' dieqa jekk wara. Għax aħna umani. U kolla dal-parti. Iva, mafja, ovvja, bjen pal medajnejk li meta mit-missiri, dik kienet it-tamatijaj, dik li mbuttatni li nejx din il-ħajja. Il-mewt ta' missirek li mbuttatek
biex tkompli fil-mixja tiegħek tal-fil. Lej, jien kont diġà l-konvent meta met missieri. Imma ovvjament minkej li jien kont fil-formazzjoni għal saċerdozju kont religjuż dominikan. Ma jfissirx li jiena ma bkejtx, li jien ma saqsejx mistoqsijiet, li jien ma kissirx rasi. U mela hemm kellem nkun qed ngħix f'babel għalija li nkun qed ngħix fantażija. Mela ma kienx hemm mistoqsijiet, ma meta jiena mbagħad tfajt dawk il-mistoqsijiet li kelli fil-offa tal-fidi tiegħi u fil-dak li hemm fil-Vanġel u t-tagħlim tal-Knisja, hemmhekk tagħni t-tama. Lele missieri issa għadha l-ħajja oħra. Li jien nittama li jasal għaddin is-saltna fejn għadda bitgħada jien meta jsejjaħ li jiena ser ninaqgħad miegħu. Inti l-liturġija, jekk naqbdu fuq il-liturġija tal-funeral, il-liturġija trid to feed our senses. Il-bniedem għandu bżonn jara. Għandu bżonn jara. U l-liturġija tgħinha wkoll to feed our senses meta aħna wkoll f'dan il-misteru m'aħniex qegħdin nifhmu. Pereżempju jekk nieħdu il-sakrament tal-Mamudija. Mhux qed naqblu x'għandu bżonn jara l-bniedem. Jiġifieri aħna bħala bnedmin. Narawa affarijiet li huma simbu jien nara l-bandiera Maltija, per eżempju, nifhem li f'dik il-bandiera Maltija hemm is-sinifikat kollu ta' biċċart li qiegħda f'nofs il-Mediterran li għandha l-innu tagħha, li għandha n-nies tagħha, eċetera, eċetera. Jiġri jiena bħala bniedem għandi l-fakultà li minn simbolu wieħed noħroġ volum enormi ta' tifsiriet. Li qed jinformawni dik il-ħaġa x'inhi. U naħseb l-istess b'daw il-kuluri. Però ħa niddevja ftit. Lulent ngħidlek li jien għandi stima għalik. Kemm għax naf li inti qawwa għal ħwejjeġ tajbin fil-komunità tiegħek u fil-pajjiż. Kif ukoll l-istanz li ħadd fuq sexual abuse f'ħdan il-Knisja. Primarjament l-istima tiegħi lejk l-ammirazzjoni tinbet mill-fatt li naf kemm hu diffiċli li wieħed ikun iħossu parti minn grupp, iħossu parti minn għaqda. Dik l-għaqda issir parti mill-identità tiegħu. Ikun hobba, jitħobbu u tkun qed ittieħ ħafna. U xorta jirnexxielu jew jirnexxiela tkun voċiferu u tissottolinja fejn dak il-grupp, f'dan il-każ il-Knisja, ikun qed jonqos. I think that takes a lot of courage and I commend you for it. U jalla jkun hemm aktar nies li jieħdu, li jifmu, li inti meta tkun qed tikkritika grupp li tkun qed tagħmel parti minnu. Ħafna drabi huwa x'tant ikollok imħabba għal dak il-grupp li tixtieq tixprunaħ biex dejjem ikun aħjar. Għajdilna naqra kemm kienet diffiċli għalik titkellem daqshekk apertament fuq dik il-problema partikolari. Il-każi tal-abbużi sesswali fil-Knisja iħallu ġerħa kbira. U l-ġerħa laqbel kollox fuq il-vitma. X'il-vitma qed ħalli skar kbira fiha. Imma kif ukoll għall-istituzzjoni. Jiena ma kienx faċli li nagħmel l-istudji tiegħi, li nagħżel li nagħmel l-istudji u riċerka tiegħi f'dan il-kamp. Nisqar miegħek li ġew momenti b'sin, momenti li bkejt waħdi, momenti li kelli ħabtit naqbad kollox nitfa' kollox fiż-żibel. Kien hemm il-jieli marqatx għax meta bdejt tisma' każijiet li bdejt ngħid imma din il-Knisja, dawn nies li kienu saċerdoti. Għax tara każijiet li ġib għajnejk vera wara widnejk, fil-veru sens tal-kelma. Eżempju, każ li vera baqgħet timbrataw kien
saċerdot ta' għalt fajla u jwassala biex tamela abort. Jien, rġajt rajta xi tliet darbiet dan il-każ. Ta' għedin ġifri fil-rapport li ħarġu Pennsylvania ġifri l-każi tal-abbużi fil-Knisja. L-ruol tiegħek x'kien f'dan kollu? Int kellek xi ruol? Le, ma kellix jien għamilt ir-riċerka tiegħi. Għalik innifsek. Tal-masters fuq l-abbużi sesswali. Iġifiri. Iġifiri minn hemmhekk bdiet din is-sor li inti għażilt. Jiena ħares li l-ħażen iġri. Eżatt, iġifieri ma qabel m'għamilt l-istudju tiegħi akademiċi, dejjem kelli dejjem rid nara f'għalfejn qed isiru dawn l-affarijiet fil-Knisja, kif ħbiethom il-Knisja, għalfejn ħbiethom il-Knisja, kif irrelatat mal-vitmi l-Knisja, ġifieri dejjem kelli din il- l-inklinazzjoni ħaħa li ngħid li nfittex dwara u ninforma ruħi sew dwar x'qed jiġri. U li titkani ħafna u li dejqitni ħafna x'il-Knisja meta tasar kollox, il-Knisja tagħti importanza kbira lill-imiġġ tagħha mentri lill-vitmi. X'i bdiet tagħmel? Jiena nissalvagwardja l-imiġġ tiegħi hemm barra biex ma jkunx ta' skandlu. Nalaqħal il-vitmi u noqgħod nagħmel żiżi il-min għamel dan l-affarijiet. X'kien jiġri? Saċerdot abbuża f'parroċċa ej, isir jaf l-isqof, l-isqof jaqala minn parroċċa jew jpaċċu parroċċa żed. Min għalih li għax parroċċa dak li jagħmel fej ma jistax jagħmlu f'żed. Kien anke sandri saċerdoti li dbatu f'istituzzjonijiet ta' riforma li xorta wara li spiċċaw minn din ir-riforma u wara li għaddew min eżami psikologiċi, eccetera, eccetera, u min psikjatri, u jef jikonfermaw li daw s-salada mus-serġa għat u għom, nispiċaw, jibat u għom ġabarroċ uħra, u jirġa u għet u. Minn arman uqt nitħol ġifiri mill-lat psikjatriku, psikologiku tal-abuzi. Il-reforma, fej morri jamlu għa? Morri jamlu għa f-istituzzjoni tal-knisja, tal-knisja, jow xaħġa? Ija, l-istituzzjoniet tal-knisja, fejn wieħed jagħmel dan ir-riforma. Imma dan ovvjament mhux dejjem taħdem. Mhux dejjem taħdem. Hemm rata ta' kemm ikunu reċidivi uħud bħal dawn. Nafu kemm il-darba jgħaddu minn din is-sistema riformattiva li qed tagħmel aċċenna. Blament ma nafx ngħidlek, imma kien hemm ħafna każijiet li daw anke wara li ħarġu minn hemm reġgħu wettqu abbużi sesswali ma' tfal. Miex il-maġġoranza għal inkun ċertu hemm, ma kellek. Ġieri l-Knisja spiċċat dara mal-ħajt għax ma kien sabat tagħmel. U dejjem baqgħet l-imiġ tagħha. Ġara mbagħad meta il-medja esponiet waqgħet din il-maskla minn qudiem minn il-Knisja, imbagħad bdejna nitkellmu fuq x'nistgħu nagħmlu. Kemm kien huwa ilhom għaddejjin dawn l-affarijiet? Il-Knisja, kemm kienet ilha? John, l-abbuż dejjem kien fil-Knisja. Anka fil-Medjuevu, insibu li kendek saċerdoti li jabbużaw mat-tfal, daħalma dejjem kenna ġenituri li jabbużaw mit-tfal tagħhom, nanniet li jabbużaw mit-tfal tagħhom, għalliema li jabbużaw mit-tfal. Tobba jabbużaw mit-tfal. Differenza hija hemmhekk, naħseb il-popolazzjoni tħossha għar meta ssir taf tħossha aktar gravi meta ssir taf lill-Knisja. Li fil-Knisja, mhux il-Knisja abbużat, let's not take things out of context, li kunem min fil-Knisja, membri tal-kleru li abbużaw, minħabba li il-popolazzjoni tħares ġeneralment lejn il-Knisja bħala l-apiċi tal-moralità minn fejjina. Aparte minn hekk inti kellek kultura fejn is-saċerdot kien fuq pedestal. Eżatt. U kellek ukoll vitmi fil-fatt milux kell intervista ma gazzetta lokali fejn għaluli fuq il-każijiet, per eżempju, li bħalissa qed nisimgħu f'Għawdex, per eżempju. Ovvjament, jgħidlek imma fejn wara 20 sena da tkellem wara 15-il sena, jekk povru vitma, min jaf x'jista' jkun il-familja tiegħu kienet ħares li dak is-saċerdot fuq pedestal. Jista' tgħaddilhom ir-ras jgħidlek jekk inħanejt li Father X abbużani. Jien mhux se niġi hemm nut, anzi nqalaħa fuq wiċċi. U jista' jkun lu koll jibqa' jiġi aċċevalat biex da jkollu aċċess għalija. Jiġifieri kien hemm dawn l-affarijiet li ġraw u l-vittma
trid tifhimha. It's not easily inti tmur kontra l-korrent meta dan qiegħed fuq pedestal għandu awtorità anke awtorità fil-Knisja li kulħadd iħares lejh imbagħad inti qed tisma' oj dak qed jagħmel lijek lili. Allura daw ovvjament li ħa nisimgħu b'każijiet li seħħew 15 sena 20 sena ilu u jista' jkun ukoll li tant kemm kellhom meta żejra li ma femmux li dak li kien qed isir kien abbuż. Għax ħana nitkellmu fuq l-abbuż sessuali biss, imma hemm abbuż ieħor ukoll. Jiġifieri hemm diversi forom ta' abbużi li seħħew ukoll minn membri tal-kleru. Jiġifieri wieħed irid joqgħod attent anke kif nitkellmu anke fil-medja pereżempju, għax illum kapaċi nifhmu meta nħarsu abbuż, faċilment ġibrija li l-abbużi jsiru biss minn membri tal-kleru. L-abbuż equals Knisja Kattolika. Mentri għandna rata percentaġġ għoli tal-każijiet tal-abbuż sesswali anke f'pajjiżna li jsiru fil-familji, fil-households tagħna. Ġifieri ma nkunux irid nkunu. Jien naħseb li kif għatlek l-ewwel naħseb li iktar spiex nitkellmu dwarhom meta jkunu fil-Knisja. Għax il-Knisja tippreżenta ruha. Żgur, inti saċerdot qiegħed hemm biex tkun bħala raj. L-ipokrezija tkun raj żgur. Żgur l-ipokrezija kbir. Għalhekk ħalli ferita wkoll jiena meta nisma' b'każ ta' abbuż sesswali minn saċerdot, li tħalli wkoll ferita fija. Faċilment li jiena ninġibet ma' dik magħhom. Għax imbagħad kull min jara saċerdot, jgħidlek hawn fader, jgħidlek ma tmissċi tifel u jien ġib li demmi jilma. Ġifieri ara x'image, ara dak li wettaq dak lewis x'image qed jagħti wkoll tas-saċerdot. Issa ssib ħankun sinċir, issib ħafna jgħidulek ma nistgħux niġbdu kulħadd f'keffa waħda. Allura jiena allura kien mortant mekkanik min għalija sewwi l-karozza u fottijieli ma nħodha qatt iktar ant mekkanik u għall-servis il-karozza. Għax kien hemm mekanik wieħed ora l-mekaniks kollha? Huma hekk? Inti taħseb li anzi, ħana għandek aneddotu żgħir li forsi jista' jinformana din diskursata. Mela jiena meta kont żgħir kien jibatuni skola ta' Knisja tal-Brothers, kont Stella Maris, kulħadd jaf kont Stella Maris. U fil-Brothers mhux kollha fuħut minnhom. Kon nara frustrazzjoni għat ma tantx kont ninġib ma l-brothers jien, sowa, u għabli parti minn dik il-frustrazzjoni kien ġew malija. Imma kon nara fihom frustrazzjoni li kultant kienet iżbroffa jew fi violenza. Birda tħossu hekk, tħossu isu pressure cooker, bad kif tmissu jisplodi u tikxid daqqa tariga u jbelħek. U niftakar kien hemm brother, minnum partikolari, ġifiri, dak iż-żmien konniex nintebħu, jiġi mislek il-patata, jiġi jgħod jorok l-oksidrek waqt li qed ikellmek, u inti ma tintebaħx. Mbagħad snin wara tgħidhom sekonda. Dakin mhux suppost missni hekk, qed tifhem. Taħseb li ovvjament intom min qiegħed fil-kleru jew vot ta' kastità. Ġon Malija vot ta' kastità ma niġinax xi ġifieri. Biex ngħid issew darba għamilt wieda ta' kastità għal xi sentej biex nissaffa minn ċertu problemi li kelli. Però ma nimmaġinanix li nagħmel ħajja sħiħa. Jista' jkun li minħabba għal xi wħud mhux għal kollha, għal xi wħud li jinnegaw dik il-parti primordjali tagħhom twassalhom għal ċertu aġir li b'konsegwenza mbagħad ikollu l-vitmi li speċi da l-vot tal-kastità l-argument qatt ma kellhom u anke hemm affar hemm perswas li hemm ċertu obbidjenzi oħrajn għajr il-kastità qed nitkellem fuq il-kastità x'probbli l-iktar wieħed li forsi jaffettwa lili kieku. Jo, per kollox jekk inti taf xi ħadd li wettaq dal-affarijiet. Illum mejta. Obbligu l-mejta. Ġifieri illum ġifieri għandna obbligu morali li min jien dejjem ninsisti min għadha minn xi dan it-tip ta' abbużi
u jandu informazzjoni hemm is-Safeguarding Commission tal-Arċidjoċesi li mexxija minn esperti u laiċi, ġieri mhux minn membri tal-kleru, ġieri l-Knisja diġà għamlet qabża kbira li anke qed tafda dawn l-investigazzjonijiet u din il-ħidma f'idejn il-laiċi li huma esperti f'dan il-qasam. Ma qegħdin nifhmu x'għed iwassal. Ija li ġejja lija, ġejja lija. Jiġifieri dak, jiġifieri diġà l-Knisja għamlet qabża. X'qed iwassal? X'qed iwassal li ġenituri jabbużaw minn uliedhom? M'għandhomx il-vot tal-kassità? M'għandhom xejn li żommhom li jkollhom l-azzessuali bejnietom? Jiġri mhux iċ-ċelebat u l-kassità hija l-problema? Tista' tkun waħda mill-problema. Mhux qed hija unikament il-problema. Jista' jkun. Lew nies it's a disorder. Il-pedofilija it's a disorder. Ma nistgħux induru mal-lewża. It's a disorder. Issa nidu namlu ftit differenza unek. Dina trid nifforma sew fuqi bija din. Xoda bil-mod ta' ġed xej. Għax irid noqgħod kif inpoġġi l-klim tax kapaċi niftiehem ħażin. Yes, nirsen. Jiġifieri jista' jkun li aċċess biex wieħed jiżvoka s-sesswalità tiegħu. F'ċertu żmien illum nista' jgħidu llum bajja click of a button jiena rajt il-pornografija, eċetera, eċetera. Dak iż-żmien ma kienx hemm dawn l-aċċessi ta' dawn l-affarijiet. U l-bniedem jekk ikollu din il-ġibda jista' jkun l-bniedem under 16 it's an abuse, it's a sexual abuse. Illum jista' jkun li kien hemm każijiet fejn huma daw dak kien l-aċċess tagħhom li jiżvukaw sesswalment. Imma li inti tagħmel dil-biċċa tax-xogħol, xorta inti qed tmur kontra l-liġi, qed tikser il-liġi tal-istat, kif ukoll inti qed tkisser dik il-persuna, ktok tajk dik il-persuna m'għandix sens ta' x'qed jiġri u mhux qed tagħtilkom sens tagħha. Issa tajli jekk tagħti l-kunsens tagħha, ma li hi xorta abbuż. Għax taħt l-età. M'hemmx, ma tistax ittik il-kunsens. Għax li jsir ħafna lingwaġġi li jkollna każijiet. Li semgħu bihom. U hija mhux iwaqgħatu l-fader, iktar jekk qadet mija u ta' mhux jofja li ħajja hekk sidni ta' bidejja. Le, il-fader jaf li dawk l-affarijiet mhux suppost jagħmilhom għax hu għandu ċelebat u jew reliġjuż ukollu l-kastità. U fl-istess ħin hi żero l-model. Il-ktisa toffri training f'dan ir-rigward, jiġri meta inti tieħu l-vota l-vota. Hemm kiva, issa dik ġejja għalija. Jiġri l-Knisja llum ukoll qed tagħti training fuq safeguarding fuq l-abbużi u kif inżommu l-boundaries, eċetera, eċetera. Ma wkoll fil-formazzjoni hemm bżonn li wieħed jiddixxerni x'jiġifieri li inti ħadejx il-vot tal-kastità. U l-Knisja tagħmilha din il-ħaġa? Tippreparak tħejjik għall-ismu. Inti l-formazzjoni fil-ħar il-ġuża għalhekk qiegħda biex inti tgħinek ukoll tgħix dawn il-voti tal-kassetta il-faqar u l-obbidjenza. Imma dam m'hemm xejn li inti ħasser raħrasek 100%. Aħna pereżempju jsiri psychological screening qabel ma nidħlu għall-ħajja reliġjuża u saċerdotali, imma it's not 100% laqas. Kulħadd jgħaddi minnu dak it-test jew. Lej, kollok, membri li kunu jitlu jidunu sman hija minn dat test, aħna qed jirriżultana li inti mintix adattat biex tgħix f'komun f'għabba. Kemm frekwenti dik il-ħaġa li nies li ċertu uħud. Ma nafx ngħid. Ma tax tgħid. Ma nafx ngħid, ma ssir. X'taħseb mill-fatt li l-għel insomma qiegħ nibqa' fuq dalkun. Jiġri din issir. Imma mbagħad ħafna jgħidulek għax jekk jiżewġu ma jkollniex qabli ħalluhom jiżewġu. Teżempju, jiena bħala patri ma nistax niżewweġ qatt. Anke għadha jqum fil-ħodu l-papa jgħid is-saċerdoti ħaj iżewġu. Jien ma nistax niżewweġ għax jiena Dominikan. Jiena reliġjuż. Jien ħadd fil-professjoni tiegħi ħadd il-vot tal-kastità għax nagħmel jiena niżewġ nħol mara l-kunvent miegħi. Doesn't make sense.
Ġifiri, jiena għandi iċċelebat u l-kastita. X'ma jippermettilekx li jekk il-papa għada jistan baħellek isma' saċerdoti tistgħu tiżżewġ, x'ma jippermettilekx? Għax jiena reliġjuż, għax jiena għandi l-professjoni reliġjuża. Imma jekk il-papa qed jgħid li. Le, l-papa ma jistax jagħmilha. Ma jistax jgħid li reliġjużi jiżżewġu għax jiena għandi l-vot tal-kastita. U dak huwa vot sal-mewt. Eżatt, jiena wett sal-mewt li nwiet obbedjenza lill-Majjistru tal-Ordni, huwa suċċessur ta' San Domingo llum. U l-provinċjal fismu li ngħix il-kastità il-faqar obbedjenza sal-mewt. U ma taħsibx li. U tant kemm hekk li m'għandek ir-rabta jista' jħolni biss ukoll il-papa jekk nitlob dispensa li jiena noħroġ mill-ordni u ninħal minn dawk il-vot. Dispensa kelma sabiesa. Ma inti l-ewwel att li jista' jkun li xi wħud minn dawn li wettqu. Dan il-reħat, dan dil-ħagġa tal-ment kera, minħabba li ma jkollhomx l-isvog sesswali, li kienem momenti fl-istoria probabli li peress li qas aċċess għall-pornografija, ma kienem l-ispeċ ta' dik il-ħtieġa. Ma jkunx xaf jgħix il-kastita tiegħu. Ma jkunx kapaċi jgħix il-kastita tiegħu. Allura, minħabba li nafu l-istorikament, il-Knisja ġili ħadet zballi f'ċertu affarijiet li mbagħad biex aktar madda żmien iktar irranġatom. Ma nafx hemm ħafna evidenza ta' dali qed ngħid. Jista' jkun li anka il-kastita hija xi ħaġa lill-Knisja trid tirrievalwa speċjalment meta hemm jekk nafsew korraġini ta' li hemm denominazzjonijiet oħrajn ta' Kristjaneżmu fejn iż-żwieġ ta' saċerdoti huwa permess le. Fil-Knisja Kattolika? Fil-Knisja Kattolika għandna saċerdoti huma kattoliċi dik li kien għamel il-Papa li minn Anglikani qalbu għall-Kattoliċi. U ħallihom jiżewġu. Jiena għandha bib tiegħi li huwa saċerdot bħali imma miżewweġ u għandu tfal. Oh wow, dil fenomenu x'għad kien jaf? Le, ma kellix idea. Jiġifieri jeżistu fil-Knisja. Sewa. U anke għandna riti oħra li huma kattoliċi li huma miżewġin. U milli taf inti għax inti ovvjament il-ħaġa studjajtha mill-viċin. Temmen li kieku. Forsi l-kastita, biex għal-kastita kikun ma kienieċ obbligatorja, jista' jkun li ċertu frustrazzjonijiet ma kienux jinħarġu fuq tfal. Imma attent, meta nitkellmu fuq tfal, nitkellmu fuq pedofilija, that's a disorder. Issa meta jkollok persuna illum anke nsibuha ġifieri ġieli jkollok każijiet ta' xi ħadd li għandu 30. U jibda joħroġ ma' xi ħadd li għandu 16 jew 15. Issa jiena hawnhekk tidħol f'dilemma. Nistgħu nsejħu la pedofilija. Nispjega varjanti ieħor ta' pedofilija ma mhux vera mhux l-istess. Eżatt, menti m'intendekx ħadd li jmur ma' tfal ħata 8 snin, 7 snin, 4 snin, 5 snin, 10 snin, fejn fejnhom fejn ikun inklant lejn tfal li għadhom ma skoprewx is-sesswalità tagħhom. Qas jafu kif jiġu tfal. Ja predatorjali ħafna iktar. Eżatt, jiġifieri inti jiena dejjem qed kull każ tal-abbużi sesswali li tarah u tistudjah għalih. U l-iktar abbużi li jisiru fuq tfal huma każ ta' pedofilija akuta jew huma każijiet ta' għandek panoplija. Għandek kellek saċerdoti li fiċċew tfal li huma ta' età partikolari. Għandek minn ikon li teenage li jizmin li għet jizviluppaw l-om infusom. Li taffaxxinak hija li l-sess grooming li jużaw ma persuna A, jużaw ma persuna B, ma persuna C. Għax once li ħadmilhom ċertu grooming, mbagħad jirrepetuh ma tfal l-oħra. Spjega x'nu grooming għall-mimwe. Grooming, meta jiena nibda nagħmel affarijiet biex jiena niġbdek lejja sakemm nasal li jiena nabbużak sesswalment. Eżempju, jekk jiena naf li ġoni ħobb iċ-ċokolata bajda, minn lek ġoni ara ġibtlek iċ-ċokolata bajda. Imbagħad jekk insir naf li ġon dak il-ħin fil-kamra jkun waħdu, mela ndan ċempillu dak il-ħin li jkun waħdu.
Unbat nesa il-ġon, inti il-ġenituri jaħdmu, unbat dan iġi d-dar meta il-ġenituri kun għadhom xogħol. Ibda jsir dan il-grooming, sa kemm jasal biex jaċċessa. Xi tħoss meta tgħidhom għal dawn l-affarijiet, meta tkun qed taħseb dwarhom madonna. Ma niddar dir. Illum issa llum tant kemm pass biex fil-riċerka tiegħi u fil-qari li għamilt li ma dniġ daqshekk. Imma li weġġawku. Tintaqa' ma' vitmi li kisrilhom ħajjithom. Kellna vitmi wkoll li jien qamant ħajċaw Malta maħħadi. Ma barra minn Malta li għamlu suwiċidju. They couldn't cope. Ma' xejk. Ma' di situazzjoni. U li inti tibda tgħid il-bniedem li suppost wassal l-imħabba tal-Alla. Jagħmel akkumpanjament spirituali ma' dil persuna spiċċa l-rovina l-ħajja ta' dik il-persuna. U għalhekk il-Knisja trid toqgħod b'seba' jnejn fuq dan l-affarijiet trid tkun iktar jiebsa fejn jitlu dawn l-affarijiet. U jien għalhekk ninsisti meta jkolli ċans anke ninqeda bik. Jekk hemm xi ħadd hemm barra jaf. Xi ħadd li jabbuża membru tal-kleru jew ta' reġjuża morru rrapportaw. Għax dik il-fejn għandhom morru rrapportaw. Jew safeguarding commission jew anti pulizija. Importanti għax inti bniedem jista' jkun li qed jabbuża lilek u llum qed jabbuża xi ħadd ieħor. U jekk nibqgħu sejn il-ħatma jew ħadd ma jirrapporta, dan qed intuħ il-lok li jabbuża ħafna iktar tfal. Ħafna iktar adolexxenti tagħna. U l-ħsara kbira li ssir lil dawn in-nies hija irreparabbli. Din hija ferita li jidhru ġorruha ħajjithom kollha. U mbagħad li qed jiġri għax il-Knisja ma ħadiċ dawn l-affarijiet bis-serjetà għattiethom tafathom taħt it-tapit lilhom għall-grazzja tal-Alla m'għadniex nagħmluhom. X'ġara? Ma xi tħoss għal dawn in-nies li tafhom taħt it-tapit li raw daw l-affarijiet quddiemhom. Jiena taqbadni rabja kbira. Jiena hemmhekk taqbadni rabja kbira. Ma jistgħux nitkellmu fuq ġustizzja u paċi. X'wiċċ għandna nitkellmu fuq ġustizzja meta aħna konna istituzzjoni li għamilna ġustizzja kbira immens ma' dawn it-tip ta' nies u ma' dawn il-vitmi hu. Kellek vitmi li daw ma ġewx ħemnuti, vitmi li ħatma sema l-karba tagħhom, vitmi li dawn ġew magħluqin ġo gaġġa għax ma setawx jitkellmu jew ma ġewx ħemnuti. Li dan hemm weġgħat enormi. U llum illum meta tisma, fej kienet il-Knisja? Fej kienu l-għajnejn u l-widnejn tal-Knisja dak iż-żmien biex daw l-affarijiet jifqu? Imbattis, issa biħam mhux diki, ċertu nies li betqu daw l-affarijiet baqgħu tilgħin fil-ġerarkija tal-Knisja. Kif irnexxielhom? Għax min ma nafx. Ma jkollhomx timbru li da isma' ħjar ma naf dawn. Ma kellek il-Kardinal McCarrick. Li dan spiċċa minn saċerdot, isqof, kardinal, u iktar kellu autorità, iktar kellu aċċess li jabbuża, dan se tabbuża anke minn seminaristi. Li fl-aħħar mill-aħħar, sabiex ħadd li qatalu rasu, qed ċieħ mis-saċerdot u minn kardinal. Ġifieri. L-inqas ħaġa fil-verità fis-sens li step one. Step one, almenu l-Knisja ħadet azzjoni. Fl-autorità tagħha. Ġi da kellna qed jippruvaw jinnegozjaw is-sitwazzjoni internament mingħajr ma jmorru mingħajr ma jrikorru għal pulizija. Mela kellna każijiet u fejn inti l-isfijiet isuru jafu, ġieli kien hemm mankament ta' kumpens biex nalaqlek ħalqek to safeguard the image of the church. Tirreferina għax istorja minna għalli għal dak li forsi l-udjenza tkun trid tmur tagħmel ir-riċerka tagħha. Eżempju, inti kollok xi ħadd li rrapporta
Lill-lis-off? Xi każ partikolari, imma li forsi nistgħu l-udjenza tiegħi tħobb tir-riċerka, tħobb tista'. Każ partikolari ġraw daw ta' Pennsylvania pereżempju, jekk wieħed tifittex jien għandi taflon ekara ta' karti bir-rapport kollu bil-każijiet kollha fejn waslu x'deċiżjoni ħall-Vatikan fuqhom eċetera eċetera. Ġieri kien hemm każ pereżempju ta' saċerdot li kellu taħtu skola, li jmexxi skola, kienet għella it-tfal is-subien fuq, għatta per seħet jom xieklu, għidhom s-sarġudu t-inħaslu. U da kien juqot jarom, jinżaw jarom ar-armenin jinħaslu. Imbat kif saru jafu, il-rapport tawħ, l-isqof għabat ammont ta' flus, għallom ħallom ta' kumpens ta' dak li xa' għallom ma' t-tkelmu xej. Ta' kieġi għaverab. Kif ħassir ġustizja? Di oħra, ġustizja b'kumpens tal-flus. Stess sewwi bil-flus dik il-ferita li saret li forsi inti almenu bħala kumpens it-tini għannu na psikologika u psikjatrika biex li almenu niprova nkompli ngħix fil-ħajja tiegħi wara dil-ferita għax il-flus se jġibu. U jien hemmhekk dik tweġġani meta min il-vitmi li jippruvaw ifittxu kumpens jinqdew, għandna nuża l-kelma naqa' goffa, jinqdew bil-abbuż sesswali li sar fuqhom biex jieħdu l-flus. Dak inkun qed nagħmlu ħsara kbira. Lil-vitmi l-oħra. Lil-vitmi l-oħra. Għax imbagħad nibdew inġibuh mela ballun finanzjarju. Mentri l-finanzi mhux il-qofol ta' kollox. Il-qofol ta' kollox li ssir ġustizzja. Għax inti bil-flus jien jekk inġejt abbużat. Bil-flus li stess se ssewwili. Jekk inti kissirt li karozza. Najlek ġon hi, ħanfitxek għax jiena qed karozza oħra, għax ibtiċar bla karozza. Jekk inti waqgħajt li d-dar, jiena nfittxek iva għax għandi bżonn saqa' fuq rasi għax ħadd li xi ħaġa. Imma lili bla buż, kissirt li ħajti, kif tista' tini lura ħadd il-flus biex ħadd irreplejsi għal ħaġa. Nifmek. Jiġifieri dan hemm każijiet li huma out of this world, jiġifieri pure evil. Dak hemm każijiet pure. Mela, għax qed inħoss l-ħaqna spiex ta' il-massimu tal-illa peżanti li nistgħu nilħu. Ħa nipprova nreġġjana lura lej pjanijiet naqra aktar feliċi. Ħa ngħaddu għal parti tal-programm. L-ewwel net, qabel ma għaddu għal quick fire round. Kif ħassejt hekk fuq dan il podcast, dan il-format, il-kwalità ta' taħdita pubblika, x'derlek? Ne rilassat ħafna, ħadd piċir ħafna, tallimt ħafna, u mhux sa tiqafgħu xi nassa kif imur inkompli naħseb fuq dak li qatt inti. Dik waħda mill-bda tiegħi jiena nibqa' naħseb ħafna. Anka ma nisni nkun intqajt. Mis-semmiċiment għaddiet u daqsek. U din kienet ħafna diskussjonijiet jħarqu temi biex daqsek faċli. Nittama li kemm inti forsi qed jismana forsi tqanqal ukoll il-ħsieb biex wieħed jaħseb iktar. Ma jfissirx li jiena biex dak qed ngħid jiena. Qed ngħid jiena x'nemmen fih. Għax da ma marriċ nimponiħ fuq dak li jkun. Iktar met dawk l-affarijiet li ta' tim għal-fidi, mi ma ġejċaw biex nimponi l-fidi la' fuqek jew fuq is-semmija, jien qed niftaħ il-bib tiegħi, din il-kaxxa li għandha Faderi Ronżara fuqha, u dik hija l-kaxxa tiegħi. Inti ftaħt il-kaxxa tiegħek miegħi f'dawn it-temi li diskutejna, naħseb ħabbatnihom flimkien, jien nittama li inti tallimt minni. Imma aktar importanti jiena tallimt minnek. Xina qed immiss ma' persuna li għandek sibijiet profondi ħafna, mistoqsijiet kienu profondi ħafna, li għandilu ħafna ħsieb. Xtaqt li kellija tweġibiet għal kollox, imma. Ma' minn għandu tweġibiet għal kollox. Eżatt. Provajt nagħmel mill-aħħar li nista', ġifieri minn dak li kelli tajtek jiena. Jiena l-antijaj b'dan il-podcast u naħseb partikolarment din ix-xandira naħseb l-iktar li wasalna viċin naħseb li nipprova noħloq minkejja li aħna qegħdin fuq żewġ naħat differenti tal-paradigm ideoloġiku
tal-ispettru ideologiku. Qed nipprova nsib middle ground fej dik it-triq tan-nofs nistgħu nibnu xi ħaġa flimkien li twassal għal soċjetà aħjar. Nitama li ħassejt li qed li qed. Le, ħafna kienet tinħass u jinaħseb ara jkemm hemm xi ħaġa li jixtieq kulħadd hija li ngħixu fil-paċi, fis-serenità, nirrispettaw u nħobbu li xulxin. Naħseb dak huwa l-punt tat-tluqu. Li wieħed li ngħixu pajjiż b'ġustizzja. Li dak li hu ħażin ngħidulu ħażin, dak li hu tajjeb ngħidulu tajjeb. Għax jiena dik tweġġan ħafna dal-pajjiż għandu kankru kbir, marda kbira li kollox irid jara minn lenti ħamra u minn lenti blu u nifqu hemm. U m'aħniex kapaċi kultant ngħidu dak tajjeb, dak li hu ħażin hu ħażin. U naħseb jiena kont kelli fiduċja li dal-pajjiż b'xi mod isu qed jitbiet minnha dil-ħaġa, imma sfortunatament isu iktar qed jingħalaq fiha. U sfortunatament ukoll inħoss li ngħid allura l-moħħ tal-bniedem daqshekk anke tas-soċjetà Maltija daqshekk fqir li ma nkunux kapaċi ngħidu smanija. Di saret tajba, għamilla minn għamilla, u din hija ħażina, għamilla minn għamilla. U imma qed ngħixu li l-istituzzjonijiet li m'hemmx fiduċja fl-istituzzjonijiet, dik iva. Illum tlifna l-fidi tagħna f'kull istituzzjoni anke l-Knisja. Ġifieri fil-qrati, fil-partiti politiċi, fil-Knisja. You name an institution u tlifna l-fiduċja fija. Però mbagħad biex qed tattakka l-istituzzjonijiet biex qed jattakkaw. To protect their image. Mhux mill-veru, mhux jibgħet u xogħolhom kif suppost. Jina dik tinkwitana ħafna. Tanti jor. Allora nispera li għalmen ikkaħna naslu biex verament nirrispettaw il-xulxin, nirrispettaw il-ħajja, xil-ħajja don ta' Alla. Ma kenniex iċ-ċans naqbdu fuq l-eutanazja, ma' sawnek. Għal-darba li jmiss. Imma jina dejjem nejt, ejjew nirrispettaw il-ħajja mill-bidu net naturali tagħha, sat-tmim naturali tagħha. Xil-ħajja sabiħa. Tiftaħ diskussjoni. Il-ħajja hija don u rridu nagħmlu l-ħajja sabiħa ta' xulxin. Mela, u fuq dik in-nota aħna għandu waħda għal quick fire round. Li jiena dat-titlu għal dal-ostra round ma joġobniex imma dejjem bad nispiċċana sala u nindona li m'għandix titlu aqwa, jekk għandek xi idea is-suġġeriment lest li nilqgħu. Dal-punt, anke jkun semmuh My Little Pony. Mela, issa, bażikament jekk tirrispondi b'sentenza waħda sewwa. X'inhi l-istorja biblika favorita tiegħek u għalfej? Mela, n-iktar waħda li toġobni hija l-laqgħa ta' Ġesu mal-Mara Samaritana. Hija ħafna jekk tqgħod tidħol fil-font tara li Ġesu minn kelli kienet Samaritana, ċertlu inti Samaritan, l-u diqet tisqasin imtik nixrob, ġivri tara li kien jiġaqu mill-boundaries li kien hemm dak iż-żmien, ma l-akkosta kollox huwa li jidħol fid-dialogu magħha u li jisalva. U naħseb għandi ieħor imma li huwa tajjeb li għax meta San Pietro jgħidlu min titħobni, inti tħobni saset le darbiet, inti tħobni. Jiena kultant hekk meta naqrah inħossu isu qed jgħid anke lilhom imma inti vera tħobni jew biex tad-dini biżmin hija. Tal-Marta Samaritana naħseb anke dawk in-nies li jemnu fl-aħmar u l-blu biss u ma jgħux in-naħa l-oħra naħseb għandhom ħafna xi tagħmu minnha dik l-istwarja li bdejt issemmi l-ewwel. L-inqas ġrajja biblika li togħġbok huwa fejn? Mela, fi ktieb ta' slat hemm ħafna stejjer li nhom bombastiċi żejjed, però fil-Vanġelu naħseb qed ħareġ minn dak li mxajtan u taħħom ftefaħħom fil-ħnieżer u spiċċaw waqgħu ntefgħu mill-irdu mal-isfel. Povri ħnieżer. Mela, li kieku Kristu kien Prim Ministru ta' Malta, xi jkunu l-ewwel passi li jieħu? L-alludi. Jinaf naħseb li ssir ġustizzja vera u mal-batut u mal-fqir. U jsewwi l-inġustizzja li hemm. Xi ħaġa li tieħu miegħek
minn dan il-podcast? Nieħu li kelli ċans li diskuti ma bniedem li qed ifittex il-verità. Jien għalhekk nikklassifikak lilek li bniedem li qed tiddixxerni qed taħseb f'dak li għaddej madwarna minn hemm wara dan kollu wara din id-dinja li l-persuna ta' Kristu taffaxxinak. U dak hija parti mill-karizma tagħna, aħna Dominikani dak u xogħolna li inwaslu n-nies jiskopru l-verità. U nittama li llum kelli din l-okkażjoni jekk li nagħmlu anke għall-pubbliku li aħna nħabtu li qiegħed ma' xulxin. U bħalma tlek jiena ttgħallimt minnek ħafna, ħafna, ħafna u għandi ħafna fuq xiex naħseb, fuq xiex nomod u ħadkun ukoll għajnuna anke għall-ħidma pastorali tiegħi bħala predikatur ta' Kristu. Kuntent, jiena perswas li inti qawwa pożittiva fis-soċjetà tagħna, jiġri jekk b'xi mod stajt minn jew artikol xi ħaġa. Tant ieħor jiena ħadd minn għandek il-fatt li nkun fi preżenza ta' xi ħadd li kien kuraġuż biżejjed biex jartikola l-verità kif jara hu li tieni ħafna tagħma. Grazzi. Kuntent li erbaħt il-Franks Man of the Year, blu. Naf li l-lum id-doluri u dak il-whisky sfortunatament ma nistax testre. Xinu għasal il-whisky għatissa kif għan ikkonvinċi. Għara ġon n-wedek li jissa kif jaddizmin nistidnek il-konvent. Nihdu xaġa tajba, ikla tajba, u nihdu grok whisky. Tajjeb. Xali, xali. Mela, fuq dik il-nota, proset tal-darbohra, grazzi tal-ħin tiegħek. Mill-qalb u jiena xtaqt li nkunu prattiċi f'din biċċa tax-xogħol. Iktar milli iktar filosofiċi u teoloġiċi għalkemm dħalna missejna xi ftit, imma naħseb prattiċità ta' dak li nemmen fih jiena. Grazzi mill-qalb tal-opportunità. U grazzi tal-li ġejt. Narawkom id-darba lejmiss.